It-tlieta filgħaxija f'Ħassab Tanġi inawgurat ċentru ġdid għad-distribuzzjoni tal-fuel. Dan grazzi għall-investiment ta' 70 miljun euro mill-kumpanija Enemed li huwa d-distributur nazzjonali tal-prodotti tal-fuel f'pajjiżna. Il-faċilità l-ġdida hija mamra bl-aħħar teknoloġija u permezz ta' operat aktar modern ser tiżdied l-effiċjenza b'60% filwaqt li jonqsu l-emissjonijiet b'20%. Il-vjaġġ li wassal għal dan iċ-ċentru l-ġdid kien jinkludi l-eluq tal-impjant f'Birżebbuġa li kien ta' pis fuq ir-residenti ta' dan ir-raħal. Waqt l-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq l-importanza tal-bilanċ bejn l-industrija li toħloq prodott tal-konsum f'pajjiż li għandu ambjent nadif u ekonomija b'saħħitha. Dr. Abela tenna li dan il-gvern huwa wieħed li rrikonoxxa r-realtajiet tan-nies b'mod partikolari dawk ta' Birzebbuġa. Spiċċa żmien illi n-naħa ta' isfel ta' pajjiżna naħsbu fiha biss meta jkun hemm xi proġett industrijali. U kull fejn dan it-tip ta' proġetti industrijali huma meħtieġa isiru iżda jsiru bi standards aħjar u bi standards ogħla. Għax ir-realtajiet tan-nies nifhmuhom u nesperjenzawhom ta' kuljum. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-kumpanija Enemed qal li dan huwa jum ta' suċċess għal din il-kumpanija u spjega li l-flotta ta' trakkijiet ġiet immodernizzata u dan apparti li permezz tal-faċilità l-ġdida l-impjegati ta' din il-kumpanija ingħataw dinjità li jixirqilhom għax minn għodda antikwati għandhom għodda li jnaqsu l-istrapazz. Dan il-proġett flimkien ma' proġetti li wettaqna jikkonfermaw l-impenn tagħna li nkomplu ntejbu l-operat. Il-kumpanija ma qadix lura milli tinvesti aktar minn 70 miljun biex ikollha faċilitajiet l-aktar sikuru u effiċjenti b'rispett sħiħ lejn l-ambjent. Jekk kienu użu tal-art, din il-faċilità hija 6 darbiet iżgħar mill-faċilità ta' Birzebbuġa. Jekk huwa effiċjenzi fil-mili tal-Bowsers, din il-faċilità l-Bowser jintela f'inqas minn nofs il-ħin li kien jintela qabel. Intant fid-diskors tagħha l-Ministru għall-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli stqarret li l-immodernizzar tal-impjant fisser ukoll l-immodernizzar ta' pompi tal-fjuwil madwar pajjiżna. B'hekk din l-infrastruttura aktar moderna tagħti spinta lis-sostenibilità ambjentali madwar Malta. Ifisser li qegħdin inwettqu l-viżjoni tagħna, dik li nneħħu l-impjanti tal-fjuwil mill-lokalità ta' Birzebbuġa, anqas tniġġis għal residenti ta' Birzebbuġa u l-madwar u anqas inkonvenjent. Fil-fatt, grazzi għal pass li ħadna, illum Birzebbuġa tara 44 vjaġġ ta' trakk anqas kuljum li qabel kienu jgħaddu minn din il-lokalità. Apparti l-immodernizzar tat-tagħmir u l-operat tal-faċilità, saret ukoll installazzjoni ta' saffi ieħor fit-tankijiet tal-fjuwil biex bekk dawn ikunu aktar siguri.